Insemmilkom, illum it-23 ta' Ottubru nilqakom għal din il-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jallimna dwar il-fedeltà u l-istennija u jwissina kontra l-għas. Mulej, int magħna dejjem. Tina l-qawwa biex quddiem il-momenti tad-diffikultà ma naqtawx qalbna mill-imħabba tiegħek. Nsejjaħlek għax inti tweġibni u Alla, ressaq widintek lejja isma' kliemi, bħal ħabba tal-għajn ħarisni għaddel ta' ġwenħajk kenninni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kiju flimkien ninġabru fil-preżenza ta' Alla li jos il-ħajja tagħna, nintelqu fidejh u nitolbuh jgħallimna kif ngħixu ħajja li toġob lilu. Ħu tiegħu narfu wkoll il-ħtijiet tagħna u nintelqu fidejn il-ħniena u l-maħfra ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bla gbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li maqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. U jħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Ftakru f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu. Kontu barra miċ-ċittadinanza ta' Iżrael, barranin għal patt tal-weda. Kontu bla tama u bla Alla fid-dinja. Imma issa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bogħod, issa tqarribtu bis-saħħa tad-demm ta' Kristu. Kristu u slim tagħna u li minna tnejn għamel poplu wieħed billi ġarra fil-ħajt li kien jifridna il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu il-liġi bil-kmandamenti u l-preċetti tagħha. Mit-tnejn rid bekk joħloq bih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid billi jagħmilhom paċi tnej bejniethom u jħabbibhom it-tnejn ma'Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih qeret il-mibeda ta' bejniethom. Imbagħad ġie jħabbar slim, slim lilkom li kontu fil-bogħod u slim lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu it-tnejn li aħna għandna bi spiritu wieħed idħul għalant il-Missier. Għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fej Kristu u l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu, timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Assam responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej jislim ixandar għal poplu tiegħu. Il-mulej jislim ixandar għal poplu tiegħu. Ħanisma' xi jgħid Alla.
Il-mulej Islim Xandar, ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Il-mulej Islim Xandar għal poplu tiegħu. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Il-mulej Islim Xandar għal poplu tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu. Il-mulej Islim Xandar għal poplu tiegħu. Issru mela u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tieqfu quddiem bejn il-bniedem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixewla. Kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-fest tat-tieġ biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jissru. Tassew ngħidilkom li hu jitħażżem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom isservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kien hemm xi ħadd ekra grupp ta' nies quddiem faċċata ta' ħanut, ekku kienu qegħdin ħarsu, jitkellmu, jitku għal ħamur nara ftit xem x'inhi r-raġuni. Ekku sab li dawn żejnu il-ħanut tagħhom b't-shirts żgħar fuqhom kien hemm ħafna kliem lil ġenituri, speċjalment l-ommijiet, jgħidu lil uliedhom. Kienu bl-Ingliż imma nistgħu naħsbu li hemm tagħna wkoll bħal innaf aħsel idejk, jew għax sar il-ħin, jew ejja ħatikol, ma nafx jekk kellhomx il-parti li kultant ngħidu tinstema' daqsxejn stramba, jekk taqa' nkompli ntik biex ngħidu dak li jkun ħoħsib saħħtek, ħoħsib tiegħek innifsek. Ekku dan il-qassis hekk innota u ftakar f'kelma li kienet tgħidlu ommu. Se jkollok ħafna ħin mejjed u hekk għall-bidu meta qrajta din hekk jisu xokjatni ftit tidher qawwija ħafna. Imma dal-qassis qal dik kienitni ħafna, kienet tgħidili ommi l-ewwel biex tgħidli isma' taħlix il-ħin. Ħajja waħda għandna uża tajjeb. Qalet kienet tużaw wkoll biex tfakkarni li hemm ħajja wara l-mewt, li hija l-ħajja li tibqa' l dejjem u li titija peace. Aħseb fiha, ipprepara għaliha għaliex dik hija l-ħajja li mbagħad ħatibqa' tgħix. Ekku din is-sentenza kienet tgħidlu ommu tant għenitu dan il-qassis. Ġesu llum jgħidha bi kliem differenti li jimlina ħafna bit-tama. Jgħidilna żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixewla bħal min qiegħed jistenna hekk is-sid ġej mill-fest tat-tieġ. Jiena nġib il-memorji wkoll ta' xi tiġijiet fejn ma kontx mistieden bħala tifel, imma konna nistennew imqarr dik il-perlina li tiġi wara. Ġesu juża l-immaġni biex jgħidilna kif ħanejxu l-ħajja.
L-ewwel nett żommu ġenbejkom hemm ħażma jiġifieri l-ilbies li kienu jużaw dak iż-żmien ilbies twil, hekk waqt ix-xogħol tiġbru ħalli ma jtelfikx, ħalli tgħinek tibqa' affukat, ħalli dak li għandek tagħmlu sew. Mbagħad jgħid ukoll l-imsiebaħ mixewla. L-imsiebaħ mixewla li jimlewk bit-tama. It-tama ta' dak li ġej, ta' dak li jħobbna, ta' dak li mhux se jiġi bidej vojta, imma Ġesu jesprimija li mbagħad dawk li sibhom hekk jaqdu dmirhom iservihom hu, jagħmlilhom ikla din l-imħabba ta' Alla għal dejjem. Hekk xi tfisser forsi għalina li qegħdin ngħixu llum, hekk dawn l-immaġni jagħti Ġesu. L-ewwel nett żommu ġenbejkom imħażma hekk li tkun impenjat fid-dmir tiegħek. Hekk fil-ħajja tal-Knisja għandna eżempji sbieħ. Nixtieq nġib wieħed minnhom biss ta' żmien San Ċiprianu li hekk fi żmienu kien hemm pandemija li kienet qed teqret fis-sena 250 l-Imperu Ruman. Hekk tant tfixklu n-nies dak iż-żmien li qaqqas baqgħu jieħdu ħsieb lin-nies tagħhom stess, tal-familja tagħhom stess. Lill-mejtin tagħhom ma kinux qegħdin jidfnuhom. Hekk fi żmien l-Imperu Ruman qabel ma ġiet il-fidi nisranija ma kienx hemm dan l-apprezzament tal-bniedem bħala xbija tal-Alla. Hekk l-insara ta' dak iż-żmien kienu dawk li l-ewwel ħadu ħsieb jorganizzaw il-kura tas-saħħa. Organizzaw ruħhom mhux biss biex jieħdu ħsieb in-nies tal-familja tagħhom imma anke tal-oħrajn ta' dawk li ma kienux insara u impressjonaw lin-nies ta' żmienhom. San Ċiprianu kien jgħidilhom hekk Ġesu ma poġġenix fid-dinja l-komdità. Ħudu ħsieb lin-nies, il-kompassjoni. Hekk u dik huwa l-insara u bdiet hekk dik id-drawwa li mbagħad waslet għall-avvanz fil-kura tas-saħħa ta' kull bniedem, mhux ta' dawk il-ftit li għandhom xi pożizzjoni imma ta' kull bniedem għaliex dak huwa maħluq xbija tal-Alla u aħna nħarsu is-saħħa ta' kulħadd, nagħtu kura lil kull min għandu bżonn. Nirringrazzjaw lil Mulej għaliex hekk kellna nsara li għexu attenti, xogħolhom għamluh sew u ġabu kontribut għad-dinja kollha. Mbagħad Ġesu jgħidilna wkoll żommu l-imsiebaħ tagħkom mixewla, żommu it-tama. Alla li huwa mħabba ma jabbanduna qatt lil min jafda fih. Alla li huwa mħabba ma jabbanduna qatt lil min jafda fih. Dan il-kliem San Ċiprianu kien jinkoraġġixxi lin-nies ta' żmienu u hekk jinkoraġġixxi lilna wkoll. Hekk jew nitolbu l-ewwel nett it-tama tirbaħ fuq il-biża'. It-tama nħalluha tirbaħ fuq il-biża'. Kemm persuni jagħtu kelma ta' kuraġġ lil-miqiegħed magħhom, lil-miqiegħed jistinka jaħdem. Hekk sibta hekk b'eżempju sabiħ minn persuni anzjani jew qed jieħdu l-kura fl-isptar li jagħtu kelma ta' apprezzament lill-professjonisti li qegħdin jgħinuhom. Hekk araw meta t-tama tirbaħ fuq il-biża' l-imħabba mbagħad tersaq qrib. Hekk ukoll l-altruiżmu jirbaħ fuq l-egoiżmu meta mmexxijin mit-tama f'Ġesu, hekk li taħseb l-oħrajn jirbaħ fuq it-tendenza naħsbu fuq fina nfusna biss. Hekk rajt l-eżempju sabiħ ta' anke tant żgħażagħ u nies oħrajn volontira li hekk daru f'diversi irħula parroċċi biex jagħtu kontribut il-persuni li qegħdin weħidhom li għandhom bżonn sosten. U fl-aħħar nett is-solidarjetà li tgħinna nirbħu is-solitudni. Hekk hemm sabiħ hekk is-sosten li nagħtu fil-familji tagħna, hekk l-imħabba tan-nanniet lejn in-neputijiet. Hekk hemm wkoll eżempji sbieħ il-bieraħ xi ħadd fit-triq qalli kemm qed napprezza kemm qed jagħmlu fl-iskejjel hekk biex jieħdu ħsieb l-itfal tagħna. Hekk araw, hekk it-tama tgħinna nirbħu fuq il-biża', fuq l-egoiżmu u nirbħu wkoll fuq is-solitudni. Hekk
jew napprezzaw kemm huwa messaġġ kbir li jagħtina Ġesu, hekk meta jgħidilna kunu attenti. Il-ħajja użawha sew, taħluwix, imma jgħixu bit-tama, hekk Alla li jħobbna ma jabbandunanix. Hekk Alla meta jsibna nagħmlu dak li għandna nagħmlu, imbagħad jiġi u jservina. Kemm f'din il-ħajja jagħtina s-sodisfazzjon, il-ferħ li għamil dak li kellek tagħmel u għamiltu b'mod sabiħ u tajjeb biex tieħu ħsieb il-oħrajn, imma wkoll iservina fil-ħajja li ġejja dak li Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Nirringrazzjaw lil Mulej għal fidi, it-tama u l-imħabba li aħna rċevejna. Fiduċjużi fl-imħabba kbira ta' Alla nresqu wkoll il-bżonnijiet tagħna u tad-dinja, hekk nitolbu l-unet tal-Papa, l-isfijiet għall-Knisja madwar id-dinja kollha, tolbu b'mod speċjali hekk għall-inizjattiva tal-Papa flimkien ma' mexxejja ta' reliġjonijiet oħrajn biex jagħtu kontribut għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Jew nitolbu wkoll għal postijiet fejn hemm il-mibeda, fejn hemm il-gwerra, fejn hemm il-firda, kemm f'pajjiżi, kemm fil-familji jew bejn il-ġirien. Nitolbu l-Mulej li permezz tal-imħabba ta' Kristu jgħinna nirbħu l-ħażin bit-tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Illum ġewwa s-seminarju f'Malta ssir tifkira l-festa tal-Marija Mater Admirabilis, Marija bħala l-om ta' min jammira, hekk jew nitolbu għas-seminaristi li qegħdin jippreparaw ruħhom biex isiru saċerdoti, tolbu wkoll għas-saċerdoti u nies oħrajn li impenjati fil-formazzjoni tagħhom, nitolbu wkoll biex aktar żgħażagħ jarfu s-sabiħ tas-sejħa ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal bżonnijiet tagħna lkoll b'mod speċjali dawk il-persuni li faċli ikunu mwarba, jiġu minsija, u l-bżonnijiet ta' dawk li qegħdin jitħabtu mal-mart u mas-solitudni. Mulej jagħtina l-preżenza, l-konsolazzjoni, is-saħħa, l-għajnuna li għandna bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nirringrazzjawk Missier Qaddisek li inti tisma' il-karba tagħna ma wkoll takkumpanjana. Inti li tgħix wissal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Birek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Birek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dal-inbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina Mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħar lil Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna.
Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħobs radlek il-ħajr bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li ingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmien witluh glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġija tiegħu, brat il-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu, inkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Charles, l-isqof Joe li qed jgħinu l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek, għader mis-sirħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin. Għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U bil-qalb nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna.
مissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkun fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi id-dnub tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu għamel mulej li bis-sem li nieħdu fis-sagrament imqazza nimxu l-qudiem fi triq it-tajba hekk li neqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fl-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej Nroddu ħaj lill-Alla.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu u s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marja Amen. Santissima uri li inti jomna għalik ismat talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna, u l-ġisu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-dem. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu u s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija
l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Qabża ta' kuljum għatina llum fil-naddu bitna bħalma nafru l-minuħat jarina la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Qabża ta' kuljum għatina llum fil-naddu bitna bħalma nafru l-minuħat jarina la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek
mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru ta' dibatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obża ta' kuljum atina llum affrilna dubitna bħalma nafru l-minuħat għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik li l-ek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmu, ija mela fukata tana, daw għallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament li l-ġesu frott imbirek tal-ġuf tijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija, skont il-fema tal-Papa, sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obża ta' kuljum atina llum affrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħat għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Kif kemm Santu. il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-slim Amen. litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tagħna. Missier Etern Alla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu Qaddis Alla, Enna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Enna lina. mqazza Marija, Itlob għalina. mqazzom Alla, Itlob għalina. mqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob Om ta' għalina. Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina.
Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġib, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Smana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. tlob għalina qaddisa Marija Alla. Biex ikun jistgħu inna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla, fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek Gbiro Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-moment ta' talb. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni d-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn bl-użu tal-maskra, l-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmieta fis-soċjetà mod speċjali f'din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq 21 24 12 81. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom u l-kumplament tal-jum it-tajjeb.